Fis-solar taħt l-art u fis-solar t'isfel l-istruttura tinsab fi stat gravi bi problemi ta' ilma u erożjoni evidenti fil-ħitan. Hekk kien hemm miktub bl-aktar mod ċar f'rapport dwar il-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq li sar f'Diċembru 2010. Rapport li refera lih is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Krista Ġus meta ħabbar li x-xahar li għadda beda xogħol ta' tiswija li għandu jitlesta f'April li ġej. Amministrazzjoni preċedenti kellha rapport dwar l-istat tal-Pixxina 4 snin ilu, iżda qatt m'għamlet xejn dwaru. Kien biss fl-2013 li sar l-ewwel rapport viżwali li jindika problemi serji. Aktar testijiet żvelaw li l-problema kienet ikbar milli maħsub kif ikkonferma l-perit William Lewis. Ġifieri l-ar li seta' ġara, ġifieri li moment tal-ieħor kienu jfaqqaw xi planki, ovvjament jaqa' is-saqaf, ovvjament periklu għal min kienet juża l-pixxina u apparti minn hekk periklu għal min kienet jaħdem minħabba li taħdan is-saqaf hemm il-plant room tal-pixxina. Uħud mill-investigazzjonijiet fuq is-sit saħansitra kellhom jitwaffqu minħabba li l-binja ma kienx tifla ħat-testijiet infushom. Problema kbira ta' ilma kienet ġejja mix-showers u kienet qed issarraf fi ħsara lil konkos u l-istruttura nfisha. Kien hemm ukoll ammont kbir ta' torba li żiedet mal-pis fuq il-planki. Sabiex dan jitranġa minn barra li twaqqgħu xi ħitan u bdiet titneħħa t-torba se jsiru żewġ saffi ta' membrane. Ħitani ġodda se jkunu tal-briks u għalhekk inqas tqal. Toilets u partitions se jsiru minn materjal iżjed leġġer. Il-perit żvela li meta ġew biex jagħmlu survey dettaljat tal-post ma nstabu ebda pjanti għal daqstant ix-xogħol kellu jsir ibbażat biss fuq l-osservazzjonijiet ġodda. Marku Tajjar mill-Kunsill Malti għall-Isport sar li x-xogħol ta' tiswija qed isir malar kemm jista' jkun sabiex kollox jiġi lura n-normal u saħansitra jiżdiedu changing rooms. Ġi żgurat li sakemm jitlesta x-xogħol, il-pixxina hija sigura u kienu evakwati nħawi fejn seta' kien hemm l-inqas suspett ta' periklu.